Ġesu mejjum minn xmuni ċirinew jerfa' s-salib. Ħsieb minn ex-direttur tal-faċilità korrettiva. Ninsab waħdi. M'għandi lil ħadd miegħi. Sħabi telqu kollha. Għandi dwejja kbar. Mixi fidla mċappa u ma nafx fejn sejjer. Imma naf li fit-tarf ta' kollox emmint mulej. Li tgħin ninqum u nimxi. Inti żżommri jdejja u turini triq. Nidher jien waħdi, imma emmint miegħi li qatt mhux se tħallini waħdi. Dan nafu, inħossu. Ħallini mulej, inserraħ rasi fuq spardek, li ġarrew dan is-salib qaddis li bih inti rbaħt fuq il-mewt. Żommni ħdejk mulej, tħallini qatt ninfiret minnek. It-toroq tal-mulej huma twal u kultant ma nifhmux qed jiġri madwarna. Kultant nissupervjaw u forsi nitbedu minnek mulej. Kif għamilt jien? Aktar tħawat. Aktar iddisprajt. Imma dwejja terqu kif erġajt ġejt lura ħdejk. Bħalli ben il-ħali. Irqajtni bidejk miftuħa. Ħaddantni miegħek, żammejtni miegħek. Issa mulej, Girġajt sibtek ma nixtieq qatt u qatt li nitilfek. Nafu jada se jisbaħ u rrid li l-ewwel kliem li ngħid ikun grazzi mulej. Kif qatt nista' ninsa għajnuna li tajtni. Int xmun iċ-ċirinew tiegħi li qiegħed miegħi taħt dak is-salib. Kif qatt nista' nagħlaq għajn ma' għajn mingħajr ma ngħidlek grazzi ta' kollox mulej. It-triq twila ikollha niket. Hemm int biss li tfarraġni. Int biss li żommni kuntent. Ejn irdaw ħutna li jinsabu maqfura hawnhekk. Int ukoll għaddejt mid-tbatija. Imma int ħriġt rebbieħ.